Sensiela ta' episodji fittizji, il-produtturi spjegaw kienu mnebħa minn ġrajiet reali, rakkont volatili, kixef lingwaġġ ta' żgħażagħ fuq il-mezzi tal-midja soċjali, emojis, espressjonijiet, kliem, il-koll jirrappreżentaw u jissimbolizzaw ideoloġiji. F'dan il-każ sparaventu għal emozzjonijiet perikolużi u bullying, l-azzjonijiet huma xokkanti, ir-reperkussjonijiet traġiċi. Esperta fis-soċjolingwistika Dr. Sera Ġus qalet li ġenerazzjoni tiżar fl-età fi kwalunkwe era dejjem sabu mezzi biex jesprimu ruhom b'modi biex jiddistingwu ruhom minn gruppi oħrajn, partikolarment minn ġenituri adulti. Qalet li f'dan il-każ iżda l-adolescenti qegħdin jimirħu liberalment f'dinja mingħajr l-ebda ħsieb kritiku jew qafas irraġunat biex ikunu gwidati minn error. L-iktar ħaġa xokkanti hija d-distak, ngħidu hekk, id-distak bejn il-ħajja online ta' daw il-gruppi u it-tfal li qed jippruvaw jattakkaw u jew jammira hija ngħidu hekk u l-adulti li ftit li xejn m'għandhom idea ngħidu dal-lingwaġġ sigriet. Għandek jiġifieri emoji, imma wara dak l-emoji għandek sentenza jekk mhux paragrafu jekk mhux ideoloġija sieħa. Qalet li fil-waqt li b'kuntrast mal-aspett fiżiku fejn jistgħu jsiru kontrollu regoli, huwa diffiċli tikkwantifika fit-tajjeb u l-ħażin il-konsegwenzi ta' mġiba online. Spjegat li l-mument li tfal qegħdin jingħaqdu mal-kumplament tad-dinja b'mod virtwali, possibilment qegħdin jisfaw vittmi ta' manipulazzjoni u konfużjoni ikkaġunata minn dinja kaotika ta' fuq l-internet. Għandna noqogħdu attenti u naħseb għandna nitkellmu daqsxejn iktar nkunu daqsxejn iktar koerenti bejnietna bħala soċjetà. Fi studju riċenti li sar fl-2024 mill-Uffiċċju Reġjonali tad-WHO fl-Ewropa, kollaborazzjoni mal-Bank HSBC, żgħażagħ Maltin ikklassifikaw fit-tieni post fost 44 pajjiż fl-użu eċċessiv tal-midja soċjali. Bi bniet ta' 13 u 15-il sena, mod partikolari, jisebixxu dipendenza qawwija u problematika.